Issa mill-komun stedinkom għal-programm ieħor Tuffiħat Migduma. Fil-programm issa drajtuni ngħid aħna nitkellmu dwar kodba illi ikunu għadhom kemm pubblikaw ruhom, nittaqgħu ma' l-awturi illi pubblikaw il-kodba jew ma' nies illi għandhom xi jaqsmu mal-awturi. Kif inhu l-każ illum fil-fatt m'għandniex l-awtur ta' ċertu ktieb imma għandna xi ħadd esponent ta' dak li qiegħed jintqal fil-ktieb. U żewġ mistiedna li għandi llum wieħed minnhom hawnhekk huwa Lajk Ahmed Atif, qed ngħidha sew kif aħna l-ewwel illi inweled il-Pakistan, però ilek 6 snin tgħix Malta u titkellem Malti tajjeb Lajk. Atif, anzi ħansejjaħlek Atif ma tiddejjax. Le xejn. Għax kulħadd Atif fil-fatt isejjaħlu wkoll. U Alfred Palma veteran tal-letteratura Maltija illi se jitkellem ħanibdew naqra bil-ktieb tiegħek mill-kexxun tisfel li huma ġabra ta' novelli stejjer u kitbiet oħrajn filwaqt li Atif se jitkellem dwar ktieb ta' Mirza Masroor Ahmad, se ngħidilkom minn hawn ftit ieħor minnu, li jismu l-kriżi dinjija u t-triq għall-paċi, u mbagħad għandna xi karatteristiċi distinti tal-Iżlam ta' Mirza Tahir Ahmad li huwa l-predeċessur ta' Mirza Masroor. Mela, l-ewwel nett, għal darbohra nirringrazzjakom tal-ġejtu magħna hawnhekk. Ħa nitkellem ftit ma' Atif. Atif kifat mweled il-Pakistan, pero ilek Malta issa daw l-aħħar 6 snin. Jien intqajt miegħek fil-fira tal-kodba meta l-istand tagħkom kien viċin dak fejn konna qegħdin aħna hawnhekk tal-produzzjoni ta' dan il-programm u konna qegħdin naqra l-kodba li kellkom hemmhekk. Dal-ktieb li hawnhekk mhux tiegħek biss. Inti ħdimt fuq bit-traduzzjoni ma' Karl Kolero u Godfrey Magro u fuq l-ieħor il-karatteristiċi distinti tal-Iżlam ma' Karl Kolero u għamiltu l-traduzzjoni dejjem u l-editjar. Issa, ħanibda b'da. Il-kriżi dinjija u triq għall-paċi. Mirza Masroor Ahmad huwa l-mexxej maħtur tal-Omru, tal-komunità Ahmadija Musulmana fil-Pakistan, għandha s-sede tagħha fil-Pakistan ngħidu hekk il-qalba ta' Xoxek. U għandkom 170 miljun ruħ li jsegwu din ir-reliġjon. Ir-reliġjon hija Iżlam. Issa x'inhu huma l-għanijiet ta' din ir-reliġjon? U hija distinta mill-Iżlam li huwa pratikat partijiet oħra tad-dinja? L-ewwel qed nirringrazzjak l-istedina tiegħek u dan il-ktieb huwa tal-mexxej tagħna Mirza Masroor Ahmad u l-komunità tagħna mhux biss fil-Pakistan, issa aħna madwar id-dinja fi kważi 200 pajjiż u l-komunità hija internazzjonali u kulħadd in-nies ta' razzi u pajjiżi nazzjonali differenti jagħmlu parti minnha u aħna mhux il-komunità ta' xi pajjiż jew xi naħa imma madwar id-dinja. Il-mexxej huwa kiteb dan il-ktieb u lan kien biex kif naraw madwar id-dinja is-sitwazzjoni hija gravi ħafna, kritika ħafna u sfortunatament kull ġurnata ħajmorru lejn l-ar. U irid biex ividdeb lid-dinja li t-triq qed nimxu fuqha illum hija mhix triq tajba u jekk aħna iridu biex naslu x'imkien fil-triq tal-paċi għandna biex nbiddlu it-triq tagħna biex naslu xi punt tal-paċi, tal-imħabba u tat-toleranza bejn l-umanità kollha. Issa Mirza Masroor Ahmad huwa il-ħames mexxej tal-komunità huwa resident Londra u minn hemmhekk jikteb dawn il-kodba u anke il-femijiet tiegħu mad-dinja kollha. Issa kif qatt inti huwa bniedem kommess għall-paċi waqt li beżan mill-vjolenzi li fid-dinja. Però dan qiegħed jippritkaw kif huwa milquh minn membri oħra tal-komunità Iżlamika pereżempju u anke mhux Iżlamika. Nasib insejt il-biċċa tal-mistoqsija tiegħek ta' qabel li hemm differenza bejn il-komunità Ahmadija u l-Musulmani oħrajn. Hemm differenza li l-Profeta Qaddis Muhammad paċi tkun miegħu qal li fl-aħħar żmien se jiġi r-riformatur se jirriforma t-tagħlim Iżlamiku għax dan huwa naturalment jiġru affarijiet li meta iż-żmien imur itawwal
ħafna affarijiet jiġu fil-reliġjon li huma bażikament mhux parti ta' reliġjon u għalli hekk se jiġri fil-Iżlam ukoll, imbagħad meta jiġi riformatur se jirriforma u jġib l-Iżlam lejn il-bażi tiegħu u jxandar il-messaġġ fil-purità tiegħu u l-messaġġ huwa u l-Iżlam huwa reliġjon ta' paċi. Il-mexxej iva il-kundana u dejjem jitkellem kontra il-violenza għax l-Iżlam ifisser paċi u ma nistawx nitkellmu fuq il-violenza u nippratikaw il-violenza fissem l-Iżlam. Jekk nagħmlu hekk dan ifisser aħna nagħmlu kontra il-bażi ta' reliġjon. U jien irid biex nara il-biċċa li xed jgħid u jgħid li ħalli nagħmilha assolutament ċara li fil-verità dawn l-atti barbari jew attakki suiċidi imorru kompletament kontra it-talim vera tal-Iżlam. Il-Koran imaddes ma jagħti l-ebda permess taħt l-ebda ċirkustanza għall-estremizmu jew it-terrorizmu. U aħna il-komunità tagħna madwar id-dinja nikkundanaw bil-qawwa kollha dawk l-attakki din il-violenza u nxerdu il-messaġġ ta' paċi. Grazzi. Mela, ħanġu issa għal-ħabib tagħna Alfred. Alfred huwa traduttur, poeta, kittib ta' drammi, ta' romanzi, novelli stejjer. Ingħatajt fl-2009 medalja għal Repubblika. Sa minn daw kollha li semmejtlek. Li mi l-iktar ħaġa naturali tiegħek li tħoss? Jien ġoni għandi miżewweġ il-tliet nisa fil-fatt. Il-pittura, il-mużika u l-letteratura. Dejjem okkupaw li ħajti u dejjem nipprova nservihom it-tlieta li huma. L-iktar waħda li nħobb personalment forsi se tkun sorpriża hija l-mużika. Inkont naħseb li il-mużika għax il-mużika mill-mużika toħroġ fija personali, noħroġ il-poeżija, noħroġ il-ħajja ta' kuljum kif ngħixha, tifhem? Il-mużika hija il-raison d'être tiegħi, tifhem? U mbagħad għandi daw naturalment il-letteratura u l-pittura. U l-poezija. U l-poezija. Inti wieħed mill-pilastri tal-letteratura Maltija. Fis-snin 60 kont tikteb. U kien hemm ukoll il-moviment hawn minn letterarju, kien hemm laqda letterarja Maltija dak iż-żmien. X'effett kellhom fuqkom? Ma rridx intewwel fuq għadix din għadiet ftit kontroversjali. Ħaġa żgħira. Eżatt. Il-moviment letterarju kellu l-iskop ġon illi ċerti x'ismu fil-letteratura jiġu modernizzati. Il-klassiku. Jien ma konx naqbel għax kelli raġunijiet tiegħi. Pereżempju jiena kont dak iż-żmien kont bdejt naħdem fuq traduzzjoni ta' Divina Kommedja li hija ultra klassika. Tajjeb? Allura ma stajtx jiena naħroġ mill-ambitu tiegħi u nissapportja ngħin mhux għax kont kontri, ħajn ngħidu għax il-bniedem f'kollox jevolvi, imma rrid jien klassiċista. Tifhem? Allora rrid kemm jista' jkun ninqata' minn dak il-moviment tattik jekk kont ngħidlu jiena, ħafna kulħadd għax mhux kollox kien wartu żgħar fil-moviment laqqas. Imma allura żammejna kien hemm grupp illi żamm mal-element klassiku fosthom kont hemm jien. Ma konniex kontra, però ma konniex naraw għajn magħhom ġifieri. Però altrimenti ġifieri ma kellna xejn kontra xulxin. Tifhem kulħadd jimxi fuq il-dik tiegħu. Għadek kemm semmejt id-Divina Kommedja, meta semmi l-Alfred Palma llum il-ġurnata mhux għal ħafna affarijiet li għamilt, imma tajt Divina Kommedja għaliex inti għamilt l-unika traduzzjoni kompluta u ritmata tad-Divina Kommedja xogħol li ħadek 20 sena. 20 sena ħajja ta' bniedem naħobbu ngħidu aħna. Għajdli nara xejn wara din l-imħabba lejn Dante u dan ix-xogħol. Dante kont nħobbu l-ewwel nies mill-iskola ġon tajjeb għax aħna fil-kwarta u l-kwinta kellna il-verżjoni bi proża ta' Divina Kommedja, bi frażijiet mill-oriġinal. U kien jaffaxxinani da. Jiena nħobb ħafna nimmaġina kif jagħmel kull poeta. Allora kont li għallimna s-Sur Mast kont ngħix bih. U dejjem kont ngħid imma għaliex m'għandniex Divina Kommedja bil-Malti aħna, tifhem? Kien hawn attentati ġifieri, imbagħad fost kollox kien hemm fl-1964. Erin Saracen Rod ħareġ l-infern biss. Però kien mingħajr rima, biċċa xogħol tajba immens. U t-tnejn l-oħra ma ħarġux. U dik kienet inċitatni biex nipprova jiena ta' 26 sena nipprova nara x'nista' nagħmel. U provajt daħlet dik
l-element ta' żożija ġo fija u bdejt bil-mod il-mod. Imma kienet trauma illi fl-aħħar meta niżilt l-aħħar verz ma rridx nemmen li wasalt ġifieri. Da 20 sena. Imma dan il-punt jien naqbel miegħu li meta kif tajdu meta temmen tassel u meta kien beda dan ix-xogħol u fl-aħħar wassal u dan jien nemmen li jekk għandna l-isfidi qudiemna u ma kbar jużar ma nibżawx imma nieħdu bala sfidi u nimxu u nagħmlu u nieħdu kuraġġ biex u fl-aħħar Alla ta' lil bnedmin dan kuraġġ, dan determinazzjoni li fl-aħħar aħna nirbuħu. Kull sfida li jiġi qudiem, tiġi qudiem. Kont deċiż li jekk jiġri anke mmut fuq l-iskrivanija nkompliha, ġifieri. Għax peress ir-remajta mbagħad hemm kienet il-biċċa xogħol għax ġieli kien ikolli żewġ rimi all right, daħħalthom, it-tielet wieħed ma nista' nsibu b'xejn. U dur minn hemm u dur minn hawn ma norqodx, ġifieri ma nafx fuq. Imbagħad fl-aħħar kont nasal ilma. Kan nerġa' niġi għal fej kważi spiċċejna qabel. Fid-diskors li għamel hawnhekk Mirza Masroor Ahmad hemmhekk hemm sitta minnhom mill-diskors li għamel u għamilhom f'diversi postijiet. Capitol Hill, Washington, għamilhom fi House of Commons, insomma, f'diversi postijiet. U dejjem jitkellem dwar paċi, integrazzjoni tal-Musulmani fis-soċjetajiet tal-Punent. Mhux qed jgħid aħna u intom, qed jgħid integraw fil-pajjiż li intom qegħdin tgħixu fih. Sansitra jgħid ukoll jekk dak il-pajjiż imur għall-gwerra f'pajjiż ieħor Iżlamiku, segwu basta ma tkunx qegħdin tiġġieldu gwerra li mhix ġusta. Qed ngħid sew? Kif x'rispons ikun hemm mill-komunità Aħmadija Musulmana għal dawn id-diskorsi? Il-rispost tal-komunità Aħmadija għax aħna nemmnu il-motto tagħna huwa imħabba għal kulħadd mibeda għal ħadd. U dan huwa wkoll bażi għal integrazzjoni fis-soċjetajiet differenti. U aħna nemmnu li fejn ngħixu hemm bżonn biex inħossu parti mill-komunitajiet u nħobbu dan il-pajjiż bis-sinċerità kollha. Issa ħamma fek ftit, jiena semmejt il-gwerra qabel, però il-każ estrem l-importanti kif isemmi wkoll jisma' tintegra ruhek soċjalment ukoll fil-pajjiż, ġifieri il-gwerra hija l-estrem, ġifieri l-aħħar pass. U dak l-affarijiet jiġru ħafna u aħna qed nibdew mill dak il-punt li huwa pożittiv. U il-profeta Qaddis Muhammad tagħna wkoll punt vera importanti qal li l-imħabba lejn pajjiżek huwa parti mill-fidi tiegħek. U aħna meta ngħixu f'xi pajjiż inħobbu għax dan huwa parti integrali ta' fidi tagħna. U jekk xi Musulman huwa mill-komunità tagħna jew le, jekk ma juri lealtà u rispett sħiħ lejn il-pajjiż fejn jgħix, dan ifisser u hemm nies mill-fidi tiegħu. Għalhekk aħna dejjem nifokaw li fejn ngħixu nintegraw rwieħna sew u nagħmlu xi ħaġa għall pajjiż fejn ngħixu. Inti eżempju ħaj. U ċar. U rrid biċċa nara biċċa żgħira fuq dan mill-xi jgħid il-mexxej fi dan il-ktieb qal li għalhekk l-Iżlam il-patriotizm sinċir u mejjus bħala xi ħaġa neċessarja. Biex verament iħobb lil Alla u lil Iżlam, l-individwu jrid iħobb ukoll lin-nazzjon jew lill-pajjiż tiegħu. Dan ifisser li dan huwa parti tagħna. Jekk ngħidu inħobbu Alla u ma nħobbux il-pajjiż, dan mhux jimxu tajbin. Għandna biex naraw żewġ naħat u hemm il-komunità fuq il-pariri kollha tal-mexej aħna iridu u nimxu fuqhom, nipprattikawhom, mhux ngħidu kliem biss imma nipprattikawhom. Dan għax huwa importanti jekk ngħidu xi ħaġa u ma nipprattikawx dan mhux tajjeb. Prosit. Ħaniġi issa għall-kexxun mill-kexxun t'isfel. L-ewwel għaliex il-kexxun t'isfel. Mela ġon, l-ewwel qed insemmu d-Divina Kommedja. Bħala biex nikser ftit il-tensjoni li kien ikolli. Jew kont tikteb xi poeżija, jew kont tikteb xi novella xi ħaġa. Li kienet ġeneralment kienet tolqotni, tajjeb, għax jiena nħobb kif qed jgħid ħabib tagħna, illi jekk hemm xi ħaġa ħażina fis-sistema nipprova nimmira tipo ħwammamo biex il-poplu jitgħallem u ma jibqax jagħmilha dik il-prattika.
U allura kont nikteb, tolqotni xi ħaġa, kont nikteb novella u nitfaħħa fil-kaxxun tisfel tal-iskrivanija. Biex xi darba tara d-dawl. Ġieli hemm xi ħodd minnhom kienu għadhom fil-bidu kont ġieli ġibta fuq gazzetti. Ma mbagħad komplejt nirfinhom u dejjem baqgħu fil-kaxxun. Allura bil-bot il-moddow tilajn u fil-fatt semmejtu. Fl-aħħar tisma' jiena ma fadalix spazju fil-kaxxun aħjar noħroġhom ktieb issa. Kif tajt int għandna jmorru medda ta' 50 sena dawn tibdil taqlib u taħwit tajtlu int. Irtokkajthom xi ftit jew kif adattajthom jew se ħalejthom ftit li xejn, ħani biex l-atmosfera pereżempju min jaqrah il-ktieb jinduna li jekk hemm storja li ġrat pereżempju ngħidu aħna fis-sebgħinijiet. Għandek titkellem bil-liri pereżempju. Eżatt, bil-lira pereżempju. Allura dak li jkun jidħol fl-atmosfera anke f'sens ta' nostalġija, qed tifhem. U fl-istess jien toħloq varjetà wkoll għax iż-żmien fil-bidla tiegħu joħloq il-varjetà u veru. Issa, daw naħseb illum taqrom u titbissem uħod minnu ħafna minnhom anzi, però fis-sittinijiet naħseb ma tantx kont tiktibhom koll. Ma nafx kienu xi joħorġu. Fil-fatt il-kaxxun kien waħed mill-iktar salvagwardji li kelli għax ma kinux joħorġu minnu dak iż-żmien. Għax kien hemm jiddarras. Ħafna. Dak iż-żmien. Imma mingħajr ma titpastas. Lekku. Le, huma miktubin. Jiena qatt ma sakrifikajt is-sensazzjonaliżmu għall-letteratura, qed tifhem. Għaxina nemmek, Dante kien għalġon illi fil-Knisja mal-Qaddisin u fil-Dverna mal-Ħallelin. Ġifiri, u anka Dante fil-Divina Komedja uża l-vulgar ukoll, uża klim vulgari. Min jafa d-Divina Komedja jaf li uża l-vulgari. Imma m'għamlux biex ikisser biex il-letteratura biex juri il-sitwazzjoni. Issa jiena ma nistax f'dak il-ktieb hekk hemm waħda miskina forsi ignoranta sa tuża lingwa elevata u veru, tittuża l-lingwa tagħha di. Biex ikun naturali. Fiktib għandek 25 bejn novelli, stajr. Jena sibtom paċċi rasa kif ngħidu, tispiċċa waħda taqbad l-oħra. Għaliex huma qosra. Ħafna minnhom ma' sens ta' umorizmu, eċċetera. Insomma, ftit minn kollox. Infatti jekk il-faċċata hemm żewġ maskri. Din kelmek żewġ maskri, però jirrifletti l-natural tiegħek, il-karattru tiegħek. Le, jiena wkoll jimdaħal fit-teatru kif taf inti bħalma Shakespeare u x'veru. Issa s-simbolu tat-teatru huwa żewġ maskri, waħda titħaq u l-oħra tibki. Ġifieri hawnhekk f'dak il-ktieb għandek inti taħlita ta' emozzjonijiet. Hemm ħut minnhom dawk li jisiltu lek dema u oħrajn li idaħquk waħda sew ġifieri qed tajjeb inti. Ġifieri dik waħda mill-dana. U fl-istess ħin min jaqrom ikun qed jgħaddi sija żmien u jara kollu perspettiva tar-ruħ Maltija. Tifhem? Jiena ma għadx ninħabba wara subajja. Toħu gost taqrah. U hekk waħda wara l-oħra. Grazzi. Tirrilassa wkoll. Għatif, il-ktieb għal dawk li mhumiex tal-istess sfidi pereżempju, x'impatt ikollu fuqhom u indirizzat li daw in-nies ukoll li jisma' forsi meta jisimgħu Iżlam, forsi wieħed jgħidlek imma għax għandi naqra jien da. Għax kif nafu li il-paċi għandna nemmnu huwa proprjetà komuni tal-bnedmin kollha. Ta' kwalunkwe fidi għandhom jew razza jew pajjiż jgħixu fihom il-paċi u s-serenità huwa proprjetà komuni tal-umanità kollha. Għalhekk il-messaġġ ta' dan il-ktieb huwa il-paċi. Għalhekk jiena nemmen li dan jinteress huwa ta' interess ta' kulħadd għandu xi fidi jew le imma iħobb il-paċi. Illum il-ġurnata qed nitkellmu memorija tal-Nelson Mandela. X'għamel? Xi kien il-ħidma tiegħu? Għamel għal paċi u għamel xogħol kontra diskriminazzjoni. Għalhekk id-dinja kollha qed jiftakar u jiftaħar ix-xogħol tiegħu. Fuq dan il-ktieb huwa wkoll messaġġ tal-paċi. U ngħidu li kif flimkien fuq il-bażi ta' reliġjon, fuq il-bażi tal-politika, fuq il-bażi tal-umanità, kif nistgħu nistabbilixxu il-paċi. U l-punt importanti ta' dan il-ktieb li l-mexxej qed juri u jitkellem ħafna dwar il-gwerer u konflitti li naraw madwarna u meta ividdeb u jgħid li jiena jrid biex nara l-biċċa tiegħu għax il-klim tiegħu huwa sbieħ. Jgħid li għaliex qed jgħid u jitkellem fuq dawn l-affarijiet. Jgħid li u nagħmilha ċara li jien ma esprejmejtx dawn is-sentimenti minħabba biża' personali. Iżda
għaliex jiena motivat minn imħabba sinċira lejn l-umanità. U dan il-kitib juri li kemm u bħala il-mexxej spirituali tal-Islam kif juri l-imħabba tiegħu lejn l-umanità. U meta inti tuħobb lill-umanità bis-sinċerità toħroġ il-messaġġ tal-paċi. Hekk joħroġ minn dan il-kitib. Bħala messaġġi, pereżempju, jiena hemm ittri wkoll li bad, pereżempju l-President tal-Istati Uniti, il-Papa Benedetto XVI, Prim Ministru Izraeljan, il-Mexxej tar-Repubblika tal-Iran. Ma daw in-nies kien hemm dialogu dejjem ukoll, ġifieri hija ħaġa ħajja, ħaġa kontinwa. Għax u jrid biex ma jitkellem minn naħa waħda biss, imma jgħid li kulħadd, kull minn qasam kollha madwar id-dinja kif diġat politika minn naħa tal-reliġjon kollha ejjew ninaqdu flimkien u nirbħu din l-isfida u nagħtu il-paċi lil dawk ġenerazzjoni li ġej se jiġu warajna biex inħallu xi ħaġa importanti, mhux inħallu kif pereżempju qed imexxi qed isemmi it-tieni gwerra dinjija li dawk effetti fil-Ġappun sallum ġurnata. Irid li ma jrid jien ma jrid biex inħallu dawk l-affetti fil-ġenerazzjoni li ġejjin. Mela, qegħdin noqorbu lejn it-tmiem, imma nixtieq issa impressjoni oħra li ħadd tiegħek Alfred mingħajr ma kont nafek sew qabel minn dan il-ktieb, però minn dak li tikteb. Bniedem ċajtier, umorizmu, però mbagħad naraw ukoll li għandek naqra biċċa pessimizmu fik ukoll. Per moment minnhom inti ktibt darba mhux f'dak ktib, il-bniedem issa ilu żmien jiżra r-riħ u qed jaħsad it-tempesta. Fil-fatt naħseb jibbakjana għatif għaliex il-bniedem qatt ma jaf jagħmel ħsara ġon. U dak li qed jgħid il-ħabib tagħna huwa ideal li dispeċini ngħid li jibqa' ideal. Qed tifhem għal ċerti nies għax min irid ikissru l-ideal fl-aħħar mill-aħħar se jasal biex ikissru. U aħna nkomplu niġġieldu naħseħab miegħu jiena biex dan l-ideal tal-paċi li għalija jiena il-paċi hija is-sistema tal-ħajja kif tgħix. Għax hekk inti m'għandekx il-paċi m'għandek xejn, mhux se jkollok il-flus kollox, qed tifhem? Jiġifieri dak huwa ideal li huwa ta' min isaħħu u jammirah. Imma jien qiegħed il-punt tiegħi, imma jiena ta' ċiniku li jien ma nemminx li xi darba il-bniedem huwa distruttiv wisq. Ma tibqa' tagħmel parti tiegħek. Nibqa' nagħmel x'isma nibqa' noħroġ il-bissima kważi mill-maskra, għax jiena nsejħilha maskra, kull bniedem għandu maskra. U id-bissima naħorġuha mill-maskra biss. Ma nafx x'effett jista' jkollha. Ħanna naqbdi miegħek, mbagħad nagħlaq l-aħħar kommenti ta' Atif. Il-maskra, semmejna l-maskra, l-istess enigmatika qisha, la tafux qed titħaq laqas irrabjata. Ekku. Dak huwa simbolu ta' ċiniżmu li semmej ġon ġifieri. Aħseb aqra li trid u aħseb li trid. Atif, l-aħħar komment ma kenniex ċans forsi nitkellmu ħafna dwar xi karatteristiċi distinti tal-Iżlam ta' Mirza Tahir Ahmad, però li hemm ġo fih naħseb jirrifletti dak li hemm fil-ktieb ieħor, mhux veru. Iva jirrifletti ħafna imma f'dan il-ktieb il-mexej Mirza Tahir Ahmad. Li kien ir-raba wieħed. Ir-raba wieħed qed jitkellem u jagħti xi punti bażiċi tal-Iżlam biex jekk xi ħadd ma jaf x'inhu l-Iżlam jista' jara u jifhem fi ftit kliem il-bażi importanti u prinċipi fundamentali tal-Iżlam. Pereżempju ħansemmi żewġ biss minħabba l-ħin li l-level qed jgħid li l-verità hija mhix monopila ta' xi reliġjon. U qal li l-Iżlam jemmen li fi kull reliġjon hemm verità u reliġjoni kbar kollha ġew minn għand Alla u Alla bagħat il-messaġġiera tiegħu għal nies kollha, il-popli kollha madwar id-dinja. Għalhekk jekk xi ħadd jgħid li l-Iżlam biss jew xi reliġjon partikolari huwa biss minn għand Alla imma l-oħrajn le, dan huwa idea żbaljata. Kollha huma minn għand Alla, kull reliġjon għandu verità u s-sabuħija tiegħu. U il-punt ieħor ħansemmi li jitkellem dwar kif għandhom jmexxu il-gvernijiet. Jgħid li l-Iżlam ma jagħtix il-sistema partikolari imma jgħid li għax minħabba ħafna affarijiet ma jagħti sistema partikolari imma jgħid li l-għażla huwa fi idejn il-poplu kif iridu
u xi iridu xi sistema tal-gvern iridu huma imma kull sistema għandu biex ikun isir fil-prinċipi bażiċi tal-ġustizzja l-imħabba lejn il-poplu u s-sinċerità kollha. Prosit. B'dak il-klim wasanna wasanna fit-tmim tal-programm sfortunatament għax nibda neħu gost nitkellem tidħol fil-konverzazzjoni u għada ssib illi tittala. Nirringrazzja l-Alfred Palma l-ktib tiegħek Mirkexxun tisfel, ċirasa, waħda wara l-oħra, u l-istess fih ukoll xtomot il-kriżi dinjija u triq għall-paċi ta' Mirza Masur Ahmad u xi karatteristiċi distinti tal-Islam illi tkellem tajjeb ferm ukoll Lajt Ahmad. Jekk jippermettili